Għawdex fl-aħħar 4 snin kien hemm żieda fin-numru tan-nies fl-impjiegi. Il-Gvern permezz tal-Korporazzjoni għax-Xogħol u t-Taħriġ u anke permezz ta' Malta Enterprise ħoloq skemi diversi biex jgħin fil-ħolqien tax-xogħol f'Malta b'inċentivi addizzjonali fil-każ ta' Għawdex. Permezz tal-Employment Aid Program imħallas minn fondi tal-Unjoni Ewropea u tal-Gvern għenet lil diversi nies f'Għawdex biex isibu impjieg f'Għawdex stess. Matthew Sciberras beda jaħdem ma' kumpanija f'Għawdex permezz ta' din l-iskema. Jiena sibt xogħol f'Għawdex permezz tal-iskema Employment Aid. L-employer tiegħi qed jingħata l-paga li nitħallas jien. B'kollox fl-aħħar 4 snin kellha kważi 2300 vacancy f'Għawdex u fl-aħħar 4 snin 700 ħaddiema f'Għawdex irnexxilhom isibu xogħol wara għajnuna mill-ITC illi ħarġet ukoll qrib 4000 persuna. Bl-Employment Aid Program waħdu fl-aħħar snin kien hemm 150 intrapriża f'Għawdex illi flimkien impjegaw 450 ħaddiem Għawdxi. Bil-programm jagħti sussidju fuq il-paga tal-ħaddiem fil-każ ta' Għawdex għall-ewwel sena ta' xogħol.